Rose temmek, Kristas, Peter, Lukas. Kif qedtilkom Krista jiena nafa' żgħira rajnija tikber f'dan il-programm illum se nitkellmu naqra magħha wkoll u ma' Ġanni, fil-fatt Ġanni diġà qiegħed idejja. Ma stajtux għażiltu Mark meta preparajtu dan il-programm żewġ karattri aktar opposti minn Krista u Ġanni. Ejja. Mela Ġanni ħanibdew. Le laqgħa xejn, tidi garbata. Bila għal, t-studja, Krista darwaqt issir avokat u koll, u Ġanni insomma ta' jibnajdu. Rappresenta għan il-qorti ma' laċi dar. Fidejja, santik il-number just in case. Ġanni, jina narak artist, ħanibdew minnem. Na, imma u koll inti heartthrob. Issa ħanejlek sigrit, mela dil-ġimgħa kelli ħabba tiegħi ġiet fejn kanta inti. U qorit niritratt, mela sinjuri, tistgħu timmaġinaw, restaurant sħiħ kollu nisa ippakjata. Jaraw il-Ġanni, għax kien hemm Ġanni, hej. Propi għax kien hemm Ladies Night 241. Propja. Jista' jkun ukoll jiena jekk inħobb nemmen. Naħseb il-Ladies Night kienet fattur importanti però mhux mhux niskenet tal-mertu. Naħseb il-241 fuq il-cocktails kienet iżjed importanti. Appuntu. Għalek, għalek. Kien hemm l-offerta mela mhux ħabba. Kien hemm l-offerta. By one get one free. U Ġanni kien sta nirrimarka jien isek ma tixi ħaqat inti. Ifimni, l-ewwel ħaġa fil-ħodu kif nqalem ma' s-sodda nħossom dawk il-kważi 50 sena. Għalaq ti 49 sena diħla 50. Il-laħwa. Ma jidhromx Krista. Strong like wood. U Krista għandu 20 sena. Firri meta t-nitrattaw id-deċenji l-lum, inti latest l-ħaqtom tajjeb. Latest, eħe, l-ħaqtom ma' xienta 72, ġviri il-sir teenager f'latis. All right, ġifiri, il-xena tijak meta bdejt isma' l-mużika kienet latis. Eżatt, ija. U Krista, inti qed 2010 u ma friski ħafna għalik, ġifiri l-kanzunetti tal-2010. Ħafna, ħafna. Ta' dak id-deċenju. Biex inti tnaqa perspettiva, inti wieħed fi 2001, ġifiri bil-forsi rridu jkunu friski. Oh, kemm għadha żgħira vera. Imma insomma, żgħira promettenti u brava. Jiena nieħu pjaċiri li nara talent bħal dak. U Krista apparti jekk jiena nammirak għax inti serji ħafna f'dak li tagħmel, ġifieri inti pjanista, tmur l-università, tkanta u kollox tieħu b'serjetà kbira vera. Eżatt. U kif jirnexxilek tlaħħaq? U tagħmel naqa timetable u dak timetable, mhux xa ngħidlek laqgħat ma ninsa xejn jew laqgħat ma nkun tarta xi kellek kont nigdet. Jista' jgħidlek il-papa kemm inkun. Tir-reġiment ta' ruħek. Nipprova ħen nagħmel sforz kbir, però ovvjament xi waħda jew tnejn dejjem jaħarbu xi ħaġa ma. Isma' daw il-kanzunetti ta' latis li qed tkanta għandna llum huma classics ma jmutu qatt Ġanni. Ir-Roxin anke f'Malta f'latis x'tiftakar minnha inti? Ara jien niftakar ni kelli 15-il sena jiġifieri 87. Niftakarni, ommi twassanni tinje, għax dak iż-żmien kien hemm il-Roxin kien tinje, fejn kien hemm taslima tinje, u kien hemm il-Roxin hemmhekk u jiena kien twassanni skont imur nirreherse ma konna ndoq jew kont ndoq ma' band li kienu jirreherse hemm u ta' daw ir-rockers kollha xar. Iż-żmieni tal-hair metal illi biex tkun rocker irid ikollok xare kbir. Xare kbir bil-fors u jeans issikkati ma taħsilhom qatt flok iswed jew bil-Maiden jew Sexy Motorhead jew hekk. U imma kienet ċena inkredibbli. U anke internazzjonalment li kellek is-sin tar-rock speċifikament fl-80s fejn kien hemm ir-rock bands, il-glam rock jiġbin benhom mbagħad fin-90s ġew in-Nirvana u sejat il-sin bil-grunge. Imma ir-rock tal-80s kien melodiku ħafna, kien hemm dik l-element ta' kummerċjalità, kien hemm il-ħwejjeġ sa' fin kollox, leopard is-sikka. Kien żmien sabi. Anka għal party scene fis-sens li kien hemm id-disco kien beda fil-80s music il-culture club Duran Duran dak tibġi kien hemm xena mużikali ħafna. Fil-fatt Ġanni dwar ix-xena tad-diskoteki anka fit-tmeninijiet beda Pacheville din mhux għax nafa' jiena ma qali li Alfi għaliex se jkun mistieden magħna llum. U se nġeddu ħafna memorja ġab miegħu anke ritratti ta' żmien diskoteki tal-80s, Sticks, insomma, l-Kolosium. Iktar, ej, Palladium. Inti daw Krista assolutament. Nisma l-papa. Nisma l-papa l-mama jisabu imma jiena. Mejt il-verita, tixtieq li jgħix f'deċenji oħrajn inti mhux meta ġejt? Ħarajdlek. Ovvjament inti beda pereżempju jiena bħala persona żgħira. Inħares lej pereżempju 80-ijiet u 90-ijiet. Jiena nara perspettiva differenti għal sempliċi raġuni li jiena I know the highlights of life in the 80s and the 90s. Eżatt, is-sabiħ biss, ovvjament, kull deċenju fih l-ikraħ tiegħu u traġedji tiegħu, però ovvjament jiena li qed naraħ minn perspettiva differenti, forsi tajt, forsi hemm xi elementi li setgħu ġew iktar inkorporati fi żmien li qed ngħix fihom jiena, speċjalment f'żoti. Sewwa, aw risposta ta' avukat tagħna Ġanni. Jiġifieri li qed tgħid inti Krista jekk fimtek tajjeb qed tgħid jiena x'qed naraħ in hindsight isu bin-nostalġija, kollox jidher sabiħ, forsi dik huwex dak iż-żminijiet. Eżatt, palma speċi jiena ċerta li 20 sena oħra
palissa 2020 jidru vera vera sbieħ. Ma ovvjament aħna nistudjaw ladies and 90s pala history, ġifiri. Ti fejn setta dit tifla, Ivan? Rabbija. Ta, forse nagħmel xi minna kolli minn għaj latis ma kunx kemm minn 90s, ma jena 90s, ma jemx il-notis, ma jena 90s, ma jemx il-tem. Iġveri dejjem jissu laħjar nisperaw, eżat, laħjar ta' kull 10 snin, noħdu għamana għall 10 snin li ġejjin. Gianni u Krista, mux laħar darba li senaraw kom marri xantkom kanzunet toħram, hej jgħalina, uġvera, iġveri ibqaw emmek, ħalli seguna u issa jmiss sena oħra, li ma sena sena tkelmu fuqa is-sena 1989. Fil-15 ta' April, f'Tiananmen Square, ġewwa Beijing fiċ-Ċina, jingħata bidwa l-protesti storiċi minn madwar 100,000 student li spiċċaw f'massakru. Fid-9 ta' Novembru jibda jitfuq għall-ħajt ta' Berlin li kien jifret il-Ġermanja tal-Vant mill-Ġermanja tal-Punent. U hekk komplit tinkiteb l-istorja. Bejn it-2 u 3 ta' Diċembru, fl-ibħra Maltin jinżamm mistamit storiku bejn il-President Amerikan George H.W. Bush u l-President tal-Unjoni Sovjetika Mikhail Gorbachev li permezz tiegħu ġiet fit-tmiem għall-gwerra birda bejn dawn iż-żewġ superpotenzi. U f'Awwissu ta' dik is-sena, il-kantanta Tina Turner toħroġ il-verżjoni tagħha ta' The Best, kanzunetta oriġinarjament ta' Bonnie Tyler, imma bla dubju illi Simply The Best hija kanzunetta li dejjem baqgħet sinonima ma' Tina Turner.